tissim li nishtiq inkun naf xem valur f'dak il-klim li għajt l-lum lajnejn bidmuħ għal-kem tajt tifimni ma jaddix il-ħin biex tmur lanqas ħbib kif wetni li se nibqaw żgur kemm stinkajt wissu grajt bqajt nemmen f'dawk l-istejjer sakemm drajt issa nsejt għal xiex bkejt għadda żmien lu ġieħ it-taffa nista' nerġa' lura minn fuq din l-xkaffa għal-mument ma bqajtx kapaċi inħoss dawk l-emozzjonijiet sakemm ħdimt fuq innifsi u tallimt inħobb mill-ġdid meta l-ħajja trodlok lura kull deni tieħdu bġid għax m'għandniex wisħin hawn u ċert li xejn mhu definit kemm stinkajt wissu grajt bqajt nemmen f'dawk l-istejjer sakemm drajt issa nsejt għal xiex bkejt għadda żmien lu ġieħ it-taffa donna waslet fejn kellha tasal din il-karba il-insejt għal xiex bkejt għalik. Grazie.